hija daqsxejn milwi mill-irkoppa. Ħanżom sidri l-barra spallejja lura. Ħaninżel bil-mod u nħares l-isfel, nasal nofs triq u nerġa' nitla bir-rivers. Dan ukoll fih qed inħadmu ħafna saqajna, il-patata, anke l-lower back. Għal min m'għandux injuries serji f'daru, Romina inti ħparir li dal-eżerċizzju anke jippruvaħ mingħajr weights għax ħafna nies jirrapurtaw li jkollhom relief fil-lower back, jiġifieri jgħaddilhom iħossuhom aħjar fil-lower back ukoll. Il-lower back huwa assoċjat ħafna ma' min minna joqgħod ħafna bil-qiegħda, ħajja fost l-oħrajn. Relatat miegħu hemm ix-xatka, eċetera, f'każ ta' injuries u ġieħ dejjem nitkellmu mal-fiżjoterapista tagħna għax dak ikun jista' jgwidana aħjar għallu ġieħ personali li għan. Bis mistax tagħmel. Tajjeb, kif? Bis ġeneralment minn bati bix-xatt. Bis normalment, hemm diversi movimenti tali wieħed joqgħod attent jekk ikun ibati b'daru. Tal-aħħar nistgħu marbu naqra s-siġġu. Ħanamlu referenza kif nagħmlu l-Knisja, tajjeb mela darba ħanamluha mhux kif ġieli nara jien ejja ta' malaj ħammorru u tlaqna lem. Imma ħanamlu pasta ġgant il-qudiem bl-irkoppa ta' wara minix ħammis mal-art imma kważi. Mela jekk nurilkom naqra mill-ġemp. Jiena ħanagħmel pasta ġgant il-qudiem l-irkoppa ta' wara kważi ħatmiss mal-art. Imma minix nagħmel dak l-impatt. Thank you sur cameraman, tajjeb. U ħanamlu l-istess in-naħa l-oħra. Ħanurikom hekk. Tajjeb mela kemm jista' jkun hawnhekk ikun hawn dak idru 90 degree angle, ġifieri li jiena ma nkunx ċew li nkun qiegħed f'dal angolu importanti ħafna u l-irkoppa ta' wara ma nkunx qiegħed inħabbata mal-art. Tajjeb daw jgħidulhom lunges. U ovvjament ħanamlu daqsxejn iktar maġla x'jiena kont qed nurikom sempliċement il-forma ta' kif ħanimmiraw illi nagħmluhom. Tajjeb, allum naħseb nistgħu nagħlqu thank you lil kull min għamilhom magħna. Daw ħanibdew nagħmluhom qisna darba fix-xahar invarjawhom naqra mhux ħażin. Tajjeb. Ħabaq tal-laħam li trid. Kemm indumu biex nagħmluhom daw? Kemm irdu ndumu ħin? Ara, jiena forsi kemm ilna nibdew nispikaw kwarta? Kwarta. Jekk nagħmlu mela. Kemm għamilt inti biżejjed? Il-ħin? Iwa, però jiena qattajt ħafna ħin il-lablab. Eżatt. Lil min qed jarana għedlu, isma' minn dawn li qed nagħmel jekk nagħmlu 10 minn kull waħda, ikun diġà tajjeb ħafna. Irdu nħossu sħan, irdu nħossu qed norqu. Mhux titħossok li inti qiegħed tagħmel ċertu sforz. Issa l-bidu għall-ewwel darba l-importanti li toqgħod attent li qed tagħmel moviment tajjeb. Ġifieri anke għax naf anke dal-programm jidher repeat, anke jgħid ħanarak fir-repeat ħanerġa' nara eżatt x'għamlu u jekk qed narah fuq l-istat fuq il-on demand inwaqfu ħalli nara li qed nagħmlu sew. Tajjeb. Filmat inti. Ħadd li filmat nirringrazzjak. Il-filmat ikunu jistgħu jitwaqfu wkoll ġifieri. Meta tellgħu anke fuq il-Facebook page kun tistgħu taraw illi tista' twaqqaf il-filmat u tgħid ħanara li qed nagħmlu sew u nerġa' nagħmlu. Tajjeb li ngħidu wkoll illi tistgħu titlu fuq il-Facebook page ta' Matteus li għandu ħafna followers u jagħtikom ħafna spjegazzjoni.